Rapport dwar Malta maħruġ mill-International Monetary Fund l-IMF jgħid li l-kriżi tal-COVID-19 laqtet l-ekonomija Maltija b'mod qawwi, b'mod partikolari s-settur turistiku, pandemija li ħallit numru ta' konsegwenzi. L-IMF saħaq li minkejja li l-awtoritajiet ħadu azzjonijiet biex jappoġġjaw lill-familji u n-negozji, l-inċertezza tibqa' waħda ta' livell għoli. L-IMF jitkellem ukoll dwar is-sistema tas-saħħa f'pajjiżna fejn jgħid li bit-tnedija maġla tal-vaċċin l-ekonomija reġgħet infetħet għall-istaġun turistiku tas-sajf. Ir-rapport ikompli jgħid li l-ekonomija tista' tibda tirkupra matul din is-sena għalkemm is-sitwazzjoni preżenti tal-coronavirus f'Malta għadha qed toħloq inċertezza. Fir-rapport l-IMF jgħid li fost l-isfidi ewlenin li għandu pajjiżna hemm nuqqasijiet fil-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u kontra l-finanzjament tat-terrorizmu, kif ukoll jitkellem dwar il-bżonn ta' riformi strutturali biex tissaħħaħ ir-reżiljenza u s-sostenibilità tal-ekonomija. L-IMF kompla jispjega wkoll li l-pandemija tal-COVID-19 laqtet l-ekonomija Maltija b'mod qawwi fejn jgħid li l-wasliet tat-turisti naqsu drastikament għal taħt il-25% meta mqabbel ma' żmien ta' qabel il-coronavirus. Riżultat ta' dan, il-GDP ta' pajjiżna naqas b'aktar minn 7% fl-2020 li jfisser l-ar fl-aħħar snin.